Ir-rata ta' qatt f'Malta baqgħet inqas min-nofs ta' dik li hemm fiż-żona Ewro. Dan skont statistika tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Filwaqt li fiż-żona Ewro rata ta' qatt laħħaq l-10.4%, f'Malta rata ta' nies bla xogħol hija biss ta' 5.1%. Fl-istess ħin ir-rata ta' qatt fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea tlaħħaq id-9%. B'hekk ir-rata ta' qatt f'Malta hija t-tielet l-inqas fl-Unjoni Ewropea. B'4.5% huma biss ir-Repubblika Ċeka u l-Ġermanja li għandhom riżultat aħjar minn ta' Malta. B'din ir-rata Malta rreġistrat waħda mill-inqas rati ta' qatt f'Diċembru f'bosta snin u titjib meta mqabbel ma' Diċembru tal-2014, anke jekk ir-rata ta' qatt kienet diġà fost l-iktar baxxi taħt is-6%. Minnaħa l-oħra, il-Greċja u Spanja huma l-pajjiżi bl-ikbar numru ta' nies jirreġistraw fl-Ewropa fejn fiż-żewġ każi jaqbżu b'20%.